Din l-esibizzjoni t-titlu huwa Seħer il-Baħar. Ir-raġuni li għażilda t-titlu ovvjament bħala artista isek inti trid tisprimi ruħek b'affarijiet li għandek kuntatt magħhom. Il-baħar huwa wieħed mill-protagonisti fl-arti ta' Malta, inkluż dik kontemporanja. Anna Galja hija fost l-artisti li tħarġu it-tema tal-baħar, kemm jekk huwa baħar imċaqlaq bil-kuluri taż-żejt kif ukoll baħar żejt impinġi bl-akwarelli. Anna Galja hija artista stabilita, rinomata ħafna għal pitturi kbar, speċjalment dawk maħdumin bil-kuluri tal-ilma, watercolors, anke għal dawk maħdumin biż-żejt u l-akrilik. Artista partikolari li kapaċi toħloq spunti estetiċi, kwadri appealing, kwadri attrajenti ħafna, u toħloq titrasforma l-kwotidjan dak li naraw ta' kuljum b'xi ħaġa speċjali. Mhumiex sempliċement seascapes, imma spunti kważi mumenti personali ta' din l-artista fejn qed toħroġ il-kreattività tagħha u testernalizza biex ngħidlek l-emozzjonijiet u l-affinità li għandha lejn dan l-element. Bħalissa aħna rġajna qed noqgħod Malta, noqgħod Witilgħajn imdawra bil-baħar u mindu kont żejra dejjem il-baħar fis-sajf dejjem nomu nozzu bil-goggles u naqdu starfish u nġemmu affarijiet tal-baħar. Ġifieri isek mingħajr ma trid tassorbi l-atmosfera tal-baħar. B'din l-esibizzjoni isni rrid mhux biss nesprimi ruħi bħala figurattiv xeni tal-baħar romantiċi jew hekk, imma iktar bħala emozzjonijiet jew neseġera x'inħoss jiena meta nara l-baħar. L-esibizzjoni Seħer il-Baħar kienet ippjanata fi żmien isu xi 2 months wara l-COVID. Ovvjament kellna nipposponuha. Mbagħad in the meantime irnexxieli nsib kuratur tajjeb, Roderick Camilleri. Allura minn dak iż-żmien wara li posponejna għadda iktar minn sena u nofs. L-initial collection li kelli naqqasna minna u żidt minna skont kif igwidani wkoll il-kuratur li ħedim tajjeb ħafna miegħu biex inkunu nistgħu nagħmlu din l-esibizzjoni sħiħa varjata u fl-istess ħin isa taqgħod mat-tema ta' Seħer il-Baħar. Ġifieri hawnhekk hawn xogħol li għamilt dal-aħħar 6 xhur, għax pereżempju Roderick Njeli isma' żvilupp iktar dit-tema ħdem iktar fuq hekk. U jiena kultant meta xi ħadd jippikani għal xi ħaġa iktar nimraħ u it's a challenge li inti mbagħad you live up to it, or try to live up to it. Il-wirja qed tittella Palazzo della Sal, il-Belt Valletta fih dan is-Soċjetà tal-Arti u se tibqa' miftuħa sal-24 ta' Novembru, mit-2 sal-ġimgħa mit-8 sas-7 ta' filgħaxija u s-Sibt mid-9 sas-sija.